F'pajjiżna bdew id-diskussjonijiet sabiex ikollna mudell ta' ġustizzja riparattiva għat-tfal u żgħażagħ li ser tkun qed tara li jintażel id-dialogu u rikonċiljazzjoni fuq it-tpattija. Dan il-proċess ser ikun qed jitmexxa mill-Fondazzjoni għall-Ġid tas-Soċjetà flimkien mal-Ministeri għall-Ġustizzja u l-Edukazzjoni. Il-President Emeritu Marie Louise Coleyro Prega li tmexxi l-Fondazzjoni qalet kif dan kollu se jħalli l-frott fl-iskejjel tagħna. Inkomplu nħeġġu l-tfal fil-valuri tar-rispett u d-dinjità lejn xulxin imma wkoll f'dawk il-ħiliet ta' komunikazzjoni biex anke meta jinqala kwistjoni l-iskola ġol klassi, it-tfal mhux imorru għal xulxin imma jkunu kapaċi jitkellmu u jesprimu rwieħhom u hemm allura jistgħu isibu soluzzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta wara nofsinhar il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis għal kif dan kollu se jimmodernizza s-sistema b'mod li jindirizza l-firda bejn il-komunità u l-istituzzjonijiet. Filwaqt li l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana sostniet kif dan l-eżerċizzju se jkollu impatt dirett fuq uliedna jgħinhom fl-iżvilupp tagħhom iġib bidla fil-mentalità iżda l-aktar importanti jagħmilhom ċittadini aħjar ta' pajjiżna. Hawnhekk Marie Louise Coleyro Prega spjegat x'inhu l-pass li jmiss f'dan il-proċess. L-ewwel ħanibdew billi se nistaqsu propju lit-tfal x'jaħsbu. Ġifieri l-kwistjoni tal-parteċipazzjoni tat-tfal hija ċentrali f'din. U mbagħad jekk Alla jrid fi ftit ġimgħat wara, se nlaqgħu il-stakeholders kollha li jaħdmu fis-settur mat-tfal u nġibu qudiemhom dak li qalulna t-tfal. U flimkien allura niżviluppaw dak li qed ngħidulu il-mudell Malti għal ġustizzja restorattiva. Il-Fondazzjoni fitxet ukoll il-parir professjonali ta' antropoloġista f'Università Amerikana biex tiggwidaħħa fl-implementazzjoni ta' dan il-proġett u tfassil tal-mudell ta' Malta għal ġustizzja riparattiva għat-tfal.